Insel, milkon il-akom għall-likla tajba, kif għatilkom fil-bidu tal-program il-lum likla tajba, maħat ħlif Jasmin Hamilton, kif inti? Mux ħazin, tajba tal-istidejna u prosa ta' għek għamantkom. Ej, mela, għamilna set-up partikolari. Il-lami, bħe, thank you. Jasmin, aħna saqsejna tal-ispettaturi biex saqsuk mistoqsija fuq il-pagġna ta' Facebook, jina zild din il-mistoqsija, mela. Il-papa tijak, Norman u l-mama Josette, il-papa tijak jahdem pala il-kummissarju għoli għarrenju unit u l-Irlanda. U ovvjament ikun ħafna darbi barra. Mela, jiex barra. L-Ingilterra, infatti. Kif jirnexxilek issib il-ħin, inti x-xogħol tiegħek impenjat u għandu ħajja impenjata ħafna, kif jirnexxilek issib il-ħin biex. Ifhem, ma tantx narah ta' spiss peress li hu jgħix hemmhekk, imma l-iktar li nitkellmu iktar inċemplu l-xurxin ħafna u meta jiġi hawnhekk, ġri jiġi weekends, jumej eżempju jerġa' jitla u ġieli mmur jiena hekk nqattawha. Imma aktar we make the most out of it when we meet peress li ma tantx għadna naraw xurxin ħafna. Tajjeb, jiena niftakar hemm minn meta kont għadni żgħir minn dejjem kont inħares il-fuqliħ għall-karriera twila tat-televiżjoni u naħseb kull ħaġa li għamel nomenna għamela tuddu fuq li ġifieri għalhekk nagħmilha ħafna u anke l-mama Josette niftakarni nara sibtiet flimkien meta nisma' il-diska ma niċċaqlaqx nagħtek narhom u ommi kienet tieħu naqra break. Ġifieri jiena kont nitkellem ħafna ġifieri ma naqafx għadni fil-fatt. U kienet tieħu break ġifieri għax kont noqgħod kwiet. Għandna ftit ħin u l-logħba tagħlek la tajbi hija sempliċi ħafna u hekk għandek il-menu tal-aroma u għandek ċans li tagħżel sitt platti. Ma' kull platt hemm mistoqsija dwar Malta abbinata. Ħana rgħu daqsxejn kemm inti patriotta, innaf li l-Malta tħobba ħafna inti. Nħobba l-Malta iva. Ġifieri ħalli naraw hekk kemm tafu l-Malta. Nibdew l-ewwel platt se tagħżel. Mela. L-ewwel platt ta' Jasmin. Grilled chicken. All right, grilled chicken. Grilled chicken breast. Healthy. Yes. Okay, I love chicken, it's very. All right, anke jena. Typical ħaġa li nażel dejjem. Naħseb il-chicken breast kważi kulħadd tażilha. Mela, l-ew il-mistoqsija abbinata ma' chicken breast hija flaxra ta' frar x'festa tiġi ċelebrata Malta? Ta' San Pawl. Eżatt, il-naufraġġi. Il-naufraġġi ta' San Pawl, tajjeb ħafna, rajt, mela l-ewwel platt ġewwa tajjeb. It-tieni platt se tagħżel, Jasmin? Bruschetta. All right, bruschetta. Aħjar eżaltu l-ewwel naħseb. Awejja, ma dak imbagħad tista' toħu kif trid inti. Mela, all right, mal-bruschetta hemm mistoqsija ħelwa abbinata. Mela, x'kien jisimha l-attriċi li kienet tinterpreta l-parti tan-nanna Katrin fid-drama Simpatiċi? X'kien jisimha vera? Naf li Mary Rose imma minix ċerta. Mary Rose Bonello. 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 U minn hawnhekk nixtieq insellem il-memorja ta' Mary Rose Bonello. Konna ħafna simpatiċi, vera kellha karattru ħelu. Kellha hi kienet naħseb in-nanna Katrin għamlet ħitt. Kienet in-nanna tal-Maltin. In-nanna tal-Maltin, litteralment, hekk kienu jgħidula. It-tielet flaċ se tagħżel Jasmin. Sorry, mela. Għalx ix ħallitu. Merġa ħelti tajt. U mela. Somma. Samin Andrew kola. Tajjeb, Samin Andrew kola salid. Ma jaqbilx mi għajr ħut imma. Le, ma smoked salmon, le, għot attenta. Chicken Caesar, mela. Mela, għanuqot. Safe, għanuqot u attenti. Correct. Mela, Chicken Caesar salid. U l-mistoqsi għabbinata ma Chicken Caesar, flima sena ġi mnidi, it-TVM, l-istazzjon TVM. Xi 1960? 65? Le, 70? Le, inti naqgħat 1960 l-ewwel, ħalli nieħu dik, viċin ħafna 1962. Wejja. Viċin, 1962 kważi. Fil-fatt dik meta ġi mniedi it-TVM. Alright, mela t-telet waħda ħalli noddilek tajba jinta. Għax kont vera viċin, no, kont vera viċin. Mux fil-60, xorta. Eżatt, jem, jgħida, fimt? 70 għata barsa ma smajtiex ma t-telet. U mela, l-ewel waħda t-ot. L-ewel waħda t-ot, eżatt. Il-rava flat. Mela, issa pasta. Tortelloni pollo. Alright, tajjeb. Inti vera tħobba ċekin, kollox bit-ċekin. Iva, tajjeb, mela. Alright, għajna fuq il-televizjoni kombinazzjoni. Min kien l-ewel persuna li bih il-televizjoni f'Malta. Issa għandna option però. Għandik option tajjeb, għax. Mela, il-nobli George Farrugia, Konsilio D'Amato, jew Alfred D'Amato.
Damato zgur, Consiglio Damato. Consiglio Damato. Fil-fatt Consiglio Damato l-ewwel persona li bieħed televizjoni fl-1959, fil-1959. Mhux ħafna. Mhux ħafna, mhux daqshekk 1959. Mela. Min twilet fil-1959 illum il-ġurnata, ġifieri mhux daqshekk kbir fil-verità. Mela. Platti, ħor tajt, nlaħqu, nlaħqu neħdu platti. Għara, sissa għandek Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, din il-ħamis. Pizza, pizza. Pizza, all right. Kalzone. Kalzone, all right, maluqa. Tajjeb, mela, il-mistoqsija abbinata ma' l-kalzone, da' għazlu xi ħaġa bil-Malti, fil-verità. Semmi li tlet ingredienti, jindim li tgur ma' konċi nkun nafu. Semmi li tlet ingredienti biex isir it-salsett tal-Malti. Ma tantx intajba biex insajjar ġri. Tom. Tom waħed, żgur tajjeb. Bżar. Bżar, mhux hekk, bżar tajjeb. U basal. Jew melħ. U melħ. Ħalli ngħidlek, mela. L-ingredjent prinċipali huwa l-ispalla tal-majjar. Kosbor maffeċ, bżar iswed misħun semmejtu, melħ semmejtu. Tewm semmejtu, tewm mitħun u tursin. Ġifiri semmejt li tlieta minnhom. Ġifiri tajjeb ukoll. Tajjeb ukoll. Ta' tajjeb, le. Ma di interessanti tkun ta', naħseb inkun id-dar nitħajjer niprova nagħmel it-salzett tal-Malti. Se tagħżel għandek l-aħħar flat, l-aħħar mistoqsija dwar Malta. Patriotta t-tifla sissa kollha rispondejthom tajjeb. Braġoli, kif nista' ma nażilx. Braġoli. Taf li braġoli qatt mażlum qed nagħmlu din l-logħba dwar. Inħobbhom il-braġoli. Braġoli, tajjeb. Mela, u l-mistoqsija bbinata mal-braġoli fil-fatt, milli ma' kanzunetta Maltija, inti tħobb il-mużika Maltija, tħobbha ħafna. Suppost tafa din. Milli ma' kanzunetta Maltija hija meħuda din is-silta. Mela ismani sew, fin-niket u flena niftakar fik. Għax inti tfarraġni nistaqar bi. Ma jistax ikun ma nafix di. Xemx. Xemx, xemx naħseb l-iktar kanzunetta illi kantaw. U jkantaw ħafna tziju tiegħi wkoll allura. Nsellmu lu minn hawnhekk. Allura nafa nafa. Xemx naħseb l-iktar kanzunetta u fil-verità l-aħħar l-ismajt li fani kantaħa kien ftit ta' ħabiba tiegħi. U hekk kulħadd jiġifieri bil-mobile hekk, jiġifieri vera kien hemm atmosfera sabiħa u l-interpretazzjoni tiegħu hekk vera sabiħa. Jeżmin, rispondejtom kollha mela irbaħt il-kompetizzjoni jiena. Ovvjament, nixtaqt inġibra għak biex insir nafek għahja nixtieq ngħidlek proset tax-xogħol kollu li tagħmel għax naħseb illi qed timxi wara l-passi tal-ġenitur tiegħek mod tajjeb ħafna. Minn dejjem hekk, minn dejjem nixtaqt. Minn meta kont għadek żgħir fil-verità. Ukoll nistudja l-università, nistudja l-liġi ġifieri, ma xorta I always. Tlaħħaq bej ix-xogħol, bej il-familja, bej l-istudju. You have to, nlaħħaq, xi mod jew ieħor. U x'inhi l-ikbar ħolma li għandek? Fil-verità li nkompli wara suċċess ta' ammi u missier. Tal-ġenituri tiegħek. Tajjeb, jiena nawguralek minn qalbi m'għandix dubju illi ħalli tagħmel dak kollu għax tidher li inti vera determinata u m'għandix dubju li ħalli tagħmel suċċess f'dak kollu li tixtieq qalbek. Sellinna ħafna għal papa u l-mama, tajjeb, u nixtieq ngħidlek ovvjament grazzi talli qiegħda hekk. Grazzi. Grazzi lill-Aroma Restaurant illi tagħna dan ir-rigal. Lilkom ngħidilkom biex tibqgħu hemmhekk għaliex għandna VIP House vera interessanti. Mort fid-dar ta' Miss World Malta ta' Antea u qallibt mhux ħażin, jiġifieri hemm filmat interessanti ħafna tal-VIP House u iktar affarijiet waqt sibtek tal-lum, jiġifieri ibqgħu hemmhekk ħalli taraw din il-VIP House.